Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fi xmara Ġordan. Ġara li wara li tammet il-poplu kollu, Ġesu tammet ukoll. U waqt li kien qiegħed jitlob is-smewiet infetħu u niżel l-Ispiritu Santu u der fuqu fis-sura ta' ħamiema. U mis-sema ġie leħen jgħid: Inti ibni l-Għażiż, fik sibt il-għaxqa tiegħi. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka anta fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka anta fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Imbagħad fit-tielet jum sar tieġ f'Kana tal-Galilija u Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għat-tieġ u wkoll flimkien mad-dixxipli tiegħu.
Billi ma kienx fadal iżjed imbit, Ġesu qaltlu m'għandhomx imbit. U Ġesu qalilha, x'hemm bejni u bejnek mara, is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu qalet lil qaddejja, għamlu kull ma jgħidilkom hu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, birkante fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbit, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, birkante fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marja Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna Talla u sejjaħ għall-indiema. Wara li arrestaw lil Ġwanni, Ġesu mar il-Galilea jxamdar l-Evanġelju ta' Alla u jgħid: Iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, birkante fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Ġesu ħammijaw il-Pietru u l-Ġakbu l-ħuħ Ġwanni, tellaħħom fuq muntanja għolja weħedhom u tbiddel qudiemhom. Wiċċu sar jiddi bħax-xemx u l-bisu sar abjad bħad-dawl. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Huma u jieklu ħal ħobs f'idejh, qal il-barka, qasmu, newwilulhom u qal, ħudu danu ġismi. Imbagħad ħa kalċi f'idejh, ratt il-ħajr u newwilulhom u l-koll xorbu minnu qalilhom, danu huwa demmi, id-dem tal-patt li jixxerret tal-ħafna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Senjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lil missieru lill-liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek.